Illum assistijie wasalt fl-aħħar katakesi li f'serje li kont qed nagħti dal-aħħar li jitrattaw il-fejqan interjuri fil-ħajja tagħna. Għamilna mixja bil-mod il-mod proċess ta' kif aħna ispirati mid-dispożizzjonijiet fl-Ewkaristija, ispirati miċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija, ispirati minn dak kollu li hemm wara l-Ewkaristija, jista' jina biex inrabbu fina attitudnijiet li jiftħuna għal mixja ta' fejqan. Fil-qosor ngħaddi malajr dak li tajt fl-aħħar katekeżijiet u mbagħad nagħlaq bit-tagħlim tal-lum. Rajna li aħna rridu kif aħna rridu nħejju ruħna l-Ewkaristija billi l-ewwel ħaġa nfaħru l-Alla, rajna li biex nitolbu biex infiqu mill-weġat tal-passat irridu nibdew propju billi nfaħru l-Alla ħalli bekk il-weġa tagħna impoġġuha f'kuntest iktar wiesa'. Ma naħsbux il-weġat huma kollox f'ħajjitna, imma ħajtek hija ikbar mill-uġieħ li inti għandek, ikbar mill-kelma mweġġatek, iktar minn dik is-sitwazzjoni qiebsa li inti qed tgħix. Meta nfaħru l-Alla niftħu perspettiva aktar wiesa' tal-ħajja tagħna. Imbagħad rajna li aħna kif bħalma l-Ewkaristija niċċelebraw għax Alla jħobbna mingħajr ebda kundizzjoni, anke biex infiqu irrid ikollna fina dil-viżjoni li Alla jħobbna mingħajr ebda kundizzjoni. Imbagħad rajna wkoll li bżonn inħarsu lejn nfusna bħala persuni li aħna jistħoqilna din l-imħabba tal-Alla. Mhux għax aħna tajbin aħna, imma x'hu minna tajbin. Għalhekk nistgħu nmorru għall-Ewkaristija u l-istess biex infiqu mill-weġġat tal-ħajja tagħna. Irridu nemmnu li aħna jistħoqilna li nkunu maħbuba, għax tant drabi aħna nisimgħu vuċi ġewwa fina tgħidilna ħaqqek tortijek hekk jistħoqlok ma ħaqqikx aħjar l-eżis tiegħi. Aħna jistħoqilna nkunu maħbuba anke jekk għamilna ħsara u anke jekk weġġajna l-ħadd oħra aħna. Imbagħad rajna kif l-Ewkaristija tiftaħna l-ħajja ta' dejjem fejn hemmhekk nirċievu s-salvazzjoni b'mod sieħ. Allura rajna li anke l-fejqan mill-weġġat tagħna b'mod sieħ se jkun meta Ġesu jerġa' jiġi fil-ħajja ta' dejjem. Imbagħad rajna wkoll mistoqsija lil mulejjam lilna. Inti trid fiq għaliex id-drabi rajna li forsi aħna weħilna fil-mixja tagħna, forsi drajna b'ċerta uġieħ, jew ma rridux niftħu l-uġieħ tal-ħajja. Allura aħjar nibqa' kif jien milli ngħaddi mit-trabi li nħoss l-uġieħ tiegħi biex infiq minnu. Imbagħad rajna kif anke fl-Ewkaristija taqadna fiċ-ċelebrazzjoni aħna tolbu l-Aqda ma' Marija u l-Qaddisin, rajna li anke l-weġġat tal-ħajja tagħna għandna poġġuhom ukoll taħt l-interċessjoni tomna Marija u l-Qaddisin. Imbagħad bdejna pass mal-rit tal-Quddiesa u rajna kif il-Quddies tibda blat penitenzjali u fimnieh bħala mod kif inti tkun fil-verità fil-mixja tiegħek. Allura rajna li anke il-bżonn li tkun fil-verità dwar l-uġieħ tal-ħajja tiegħek. Tagħmel dan rajna billi taċċetta li inti ġejt imweġġa, ma toqgħodx taħbirik il-weġa, ma toqgħodx tiskuża lill-persuna. Ma jimpurtax jekk ikollok ir-rabja, però basta r-rabja ma twastikx għadnub, għax rajna illi ħafna drabi mal-uġieħ jitilgħu erba' emozzjonijiet: ir-rabja, l-biża', s-sens taħtija u l-ansjetà. Enfasizzajna l-bżonn li inti tkun in touch mal-weġat tiegħek, taf x'inhuma. Ma toqgħodx tirraġuna ħafna dwarhom, ma tħoss l-uġieħ li inti għandek. Li semmi l-uġieħ tiegħek x'inhuwa, jekk hemm bżonn tikdbu, jekk hemm bżonn tpenġi stampa li toħroġ dan l-uġieħ x'inhu. Imbagħad rajna wkoll anke l-bżonn li biex jgħinuk tkun fil-verità, forsi tista' anke titkellem ma' persuni illi inti tafdhom fil-ħajja tiegħek u li fuq kollox li Ġesu tgħidlu kif inti tħossok dwar l-uġieħ li għandek. Fil-verità, mhux suppost tħoss, imma kif tħossok inti. Fosk irrabjat il-mulina arrabjat għal dik il-persuna. Imbagħad rajna tappa oħra wara l-att penitenzjali fil-Quddiesa aħna għandna il-mument ta' smigħ tal-kelma tal-Alla. Allura hemmhekk enfasizzajna l-bżonn li aħna nistaqsu anke lil Ġesu x'irid jgħidli dwar dik il-weġa li jien għandi. Għax drabi aħna nieħdu l-pariri ta' kulħadd. U tajjeb nieħdu mo speċjali pariri ta' nies li jistgħu jgħinuna għax huma persuni professjonali. Però importanti nistaqsu wisq iktar il-mulejja. Mulej inxi trid, inxi tgħid dwar il-weġa tiegħi. Imbagħad għaddejna l-mument tal-offertorju. U l-offertorju rajna
li fil-qudiesa huwa mument fejn inti toffri, fejn inti qed tagħti lura l-mulej dak kollu li tagħna. Allura anke l-bżonn li aħna nagħtu mod speċjali l-emozzjonijiet negattivi illi aħna ikonna. Natuhom lura lil Ġesu, ma nibqax inġor l-emozzjonijiet waħdi, ma ngħidlu mulej hu int din il-weġa, hu int din l-emozzjoni li jien għandi, hu int din ir-rabja, hu int din is-sens taħtija, hu int din il-biża, hu int din l-ansjetà li jien għandi. Imbagħad rajna il-mument tal-Ewkaristija fil-konsagrazzjoni, meta għandna l-ħobs u l-inbit li jiġu mibdula fil-ġisem u d-dem ta' Kristu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu bil-kelma tas-saċerdot. U rajna kif ukoll anke l-weġġa' tagħna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu irridu nħallu l-mulej jibdilhom. U allura rajna l-bżonn l-ewwel ħaġa li tħalli Ġesu jieħdu fuq is-salib miegħu. Taqqat il-weġġat tiegħek mal-weġġat tal-mulej tgħidlu mulej Ġesu għadni miegħek, żommni miegħek. Ejni ngħix din id-dbatija dan l-uġieħ miegħek għax int fuq is-salib ukoll għaddejt minn dan l-uġieħ. Mbagħad flimkien ma' Ġesu rajna l-proċess li aħna rridu naħfru għax il-maħfra jatriq għal-fejqan. U rajna li ħafna drabi il-maħfra tagħna tgħaddi minn stages differenti. L-ewwel forsi nibdew nagħmlu xi kundizzjonijiet ngħidu isma' jiena naħfer jekk il-persuna l-oħra titlobni maħfra. Jiena naħfer jekk ma terġax tagħmilili, jekk ma jerġax jagħmilili. Imbagħad bil-mod il-mod iridu ngħaddu għal stage oħra meta neħħu dawn il-kundizzjonijiet min-nuqqas ta' maħfra tagħna. Għax tirrealizza li sakemm tagħmel kundizzjonijiet teħel ma tistax taħfer għax min jista' jagħtik il-garanzija. Imbagħad rajna allura li meta jitneħħu l-kundizzjonijiet il-maħfra hija deċiżjoni, mhix emozzjoni, mhix tħoss imma x'tiddeċiedi. Imbagħad rajna il-bżonn illi nduru lejn il-kelma talla, speċjali sa Luqa kapitlu 6 minn verus 27 sa 28, fejn Ġesu il-dawk li weġġawna jitlobna biex nagħmlu 4 affarijiet. Inħobbu l-edewwa tagħna, nagħmlu l-ġid il-min jobodna, imbirku l-min jippersegwitana u nitolbu għal min jagħmlilna ħsara. Allura rajna l-imħabba li nagħmlu l-ġid, imbirku u t-talb għal min għamlilna ħsara. Imbagħad wasalna fil-punt li xtaqt nirrifletti fuq illum li huwa meta naslu fil-mument tal-missierna. It-talba tal-missierna aħna jidlu aħfrinna bħalma naħfru minnu ħati għalina. Xi drabi jiġri li ċerti persuni wara li huma ikunu ħafru jibdew jaraw imbagħad iċ-ċirkustanzi tal-uġieħ fil-ħajja tagħhom tal-weġġa li jkunu għaddew minnha b'mod differenti. Xi drabi jiġri li fil-waqt li meta kont għadek ma ħfirx dejjem twaħħal fil-persuna l-oħra illi lilek għamlitlek il-ħsara. Fil-waqt li qabel kont tara hekk, meta taħfer u allura forsi minn għadu m'għaddix minn esperjenza ta' maħfra din ma jistax jifhimha. U mhux kull min jaħfer jgħaddi minn dan l-ħanejt, imma issib min. Xi kultant tibda tinduna li jisma' vera dak weġġani, vera dik weġġatni, imma jiena għaliex provokajtu, għaliex provokajta, għaliex ma rażanx daqsxejn il-sini, għaliex ma qatx attent f'dik is-sitwazzjoni. Allura, issu wara li għaddi l-mument tal-maħfra nibdew nindunaw li jisma' forsi aħna għandna tikka mit-tort ukoll, forsi mhux il-100%, forsi l-1%, ma tibda tinduna li anke inti għandek daqsxejn tal-ħtija. Xi drabi ssib minn nies li jibdew jgħidu li jisma' jduru fuq infushom imma kemm kont tibla għaliex ma ħfirx qabel, għaliex bqajt din ir-rabja ġewwa fiha dan is-snin kollha u kissirt ħajti li kieku ħfirt qabel kieku jiena nħlist, kieku jiena meħlus. Allura ssib nies li wara proċess tal-maħfra jibdew ħossuhom guilty għaliex jirrealizzaw li anke huma setu kienu ta' kontribuzzjoni ħanejtek għal dak li ġara. Issib nies li jirrabjaw magħhom infushom għaliex tant tkun sabiħa l-esperjenza tal-fejqan tal-maħfra jgħidlek imma jiena din għalfejn ma għamiltix qabel, għalfejn ma ħfirx qabel,
Għaliex dom ta' xarm snin jiena kisser ħajti. Meta fuq kollox issa kien daqshekk ovvju li naħfer li kelli bżonn u issa daqshekk ħieles u liberu. Allura eżisti wara li aħna naħfru l-oħrajn, irridu anke naħfru lilna nfusna. Irridu naħfru lilna nfusna eżistijej meta nirrealizzaw illi iva jiena wkoll stajt nikkontribwixxi għal dak li ġara u jiena għandi bżonn naħfer li nnifsi għax forsi stajt ħfirt qabel il-ħadd ieħor u bekk jiena kont ikun iktar fil-paċi. Iva xi kultant ngħaddu minna eżistijej. Però irridu anke ngħaddu minn dan l-istadju xi drabi biex infiqu kompletament illi kif Ġesu lilna ħafrinna u ħafr l-oħrajn hekk ukoll aħna naħfru lil nfusna. Imbagħad ngħaddu għal mument ieħor huwa it-tqarrbin imqaddes fil-Qudiesa. Fit-tqarrbin imqaddes aħna eżistijej il-ħajja tagħna kollha kemm hi tiġi maħtufa minn Ġesu fl-Ewkaristija. Fit-tqarrbin kollox isir fi Kristu. Fit-tqarrbin imqaddes aħna niġu f'Ġesu. Forsi aħna imdorrijin inħarsu lejn l-Ewkaristija li jiena nirċievi l-Ġesu. Però mod ieħor kif inħarsu lejha fil-fatti huwa li Ġesu li jaħtafni. Aħna ngħidu Ġesu aħna nirċevuha, Ġesu tant jiċċekken biex jiġi għandna. Ma fil-verità hija bil-maqlub, Ġesu għal kbir, aħna ċkejknin. Huwa hu li jaħtaf lilna, mhux aħna naħtfu lilu. U allura sistijej, tqarrbin imqaddes huwa mument kelli kemm fil-Qudiesa manka barra bil-Qudiesa jgħallimna kif il-weġġa' tagħna irridu nħallu l-Ġesu jaħtafhom. Irridu nsibu li anke bil-weġġa' tagħna issa li ħfirna aħna rridu ngħixu dik iċ-ċirkustanza li lilna weġġatna fil-ħajja f'Ġesu. U allura nbdew nirrealizzaw li meta taħfir inti tikber f'min? F'Ġesu. Inti ssir tixbaħ aktar lil Ġesu li ħafer. Inti tista' tgħix il-Vanġelu aħjar fik hemm il-frott u l-qawwa tal-Ispirtu Santu. Allura tbda tirrealizza li dak li għaddejt minnu għaliex issa mxejt fit-triq tal-fejqan, inti tista' tikber iktar bħala nisrani. Bid-tbatija kollha li għaddejt qabel ċertament, però issa hu l-mument ta' growth, mument li inti trid tikber. Tikber fil-weġġat, tikber fid-tbatija tiegħek. Tikber fil-għaqda tiegħek mal-mulej, l-ewwel ħaġa, u t-tieni ħaġa tikber ukoll, jiena rajta di diversi drabi, li nies li jkunu mweġġajn u ħallu l-Ġesu jfejjaqhom huma stess isiru strument f'idejn il-mulej biex ifejjaq il-ħadd ieħor. Fejn fin xi ħadd li għadda minn tradiment, jgħaddi minn żmien ibes bil-grazzi tal-Alla jaħfer u jkun kapaċi iwassal il-maħfra u l-fejqan u l-imħabba talla lil ħadd ieħor li jkun għaddej mill-istess weġġa li huwa kellu qabel ta' tradiment, pereżempju. Però din hija verità, il-mulej jużana eżistijej. L-istorja li aħna ngħaddu minnha meta aħna nħallu l-Alla jmexxina fiha, idawwara mhux biss tal-vantaġġ tagħna imma jdawwara wkoll għal ġid tal-oħrajn fil-Knisja, fil-komunità Nisranija. U allura nixtieq inħeġġeġ ħafna li aħna jkollna dan il-ftuħ. Il-ftuħ il-iva. Il-mulej Ġesu jista' ifejjaq. U mhux biss il-mulej Ġesu li jista' jużani wkoll biex iġib il-fejqan. U allura importanti ħafna eżistijej, speċjali anke din ir-realtà kemm koppji miż-żewġin li forsi jkunu mweġġajn fi żwieġ tagħhom. Jirriskjaw li jħallu l-Ġesu bil-mod il-mod ifejjaqhom, imbagħad huma stess isiru strument ta' fejqan għal koppji oħra, ċertament biż-żmien u bgħinuna neċessarja, però rajta tiġri eżistijej. U allura hekk naraw kif il-ħajja tibda tuħu żvolta differenti, dak li qabel inti kont tisħet, issa jsir barka mhux biss għalik imma anke ħadd ieħor. U allura eżistijej naraw li meta tkun għadek imweġġed ma taraħx, imma raw il-grazza li ġib il-maħfra, il-libertà, l-opportunità kbira li nistgħu nkunu f'idejn il-mulej Ġesu minkejja dak kollu li aħna li nkunu għaddejna. Għandna eżempju ftit ċar fuq livell differenti ta' San Pietru li minkejja li jixħat il-Ġesu
Ġesu jgħidulna tlib talik biex il-fidi tiegħek ma tiġix nieqsa u meta tiġi lura inti saħħaħ il-ħutek. Petru minkejja huwa dak li jiġħad il-mulej ma mbagħad jiġi saħħaħ il-ħutu. U din hija sabiħa sistej illi inti anke jekk inti għaddej minn żmien fejn inti mweġġa, inti tista' tħalli Ġesu jfejqek u jagħmlek strument biex ifejqek il-ħadd ieħor. U nixtieq nagħmel appell f'dan il-mument. Dawk minnkom li fil-Knisja għamiltu din l-esperjenza ta' Ġesu li fejjaqkom, iżommux il-fejqan għalikom, aqsmuh mal-oħrajn, għatu xhieda ta' dak li Alla milmakom, ħalluh jużakom biex ġib il-fejqan fl-oħrajn. Hemm tant nies li huma mweġġajn fid-dinja ta' barra, li għandhom bżonn sinjali ta' tama, li għandhom bżonn min jisimgħu mhux min jgħidlek ħaqqu tilu, pattilu, ħudlu kemm tiflaħ, tellaw il-qorti, kisru, mhux dak li hemm bżonn nisimgħu. Imma bżonn nisimgħu nies li jgħiduna isma' jiena bħalek ġejt imweġġa, jiena bħalek ġejt radut, jiena bħalek irrabjat. Però jiena għamilt l-esperjenza li Ġesu li fejjaqni u dan Ġesu li fejjaq lili jista' jfejjaq lilek. Din il-Knisja eżisti fejn tidħol il-weġġat tagħna. Din hija Knisja mġedda fejn l-insara bejnietna nagħtu xhieda ta' dak li Alla jagħmel, mhux ta' dak li aħna maħniex kapaċi nagħmlu. Tal-qawwa tiegħu li taħdem ġewwa fina, mhux tad-djufija tagħna li nistgħu narawha limitu. Id-djufija tagħna, l-weġġat tagħna huma l-possibilità ta' Alla u mhumiex il-limitu għal Alla. Huma l-possibilità biex Alla jagħmel xi ħaġa u mhumiex limitu għal Alla. Din hija verità maħbubin tiegħi. Hija verità li minn daqa minn esperjenza jaf li hija vera. U mille iftaħ qalbek għax tista' tkun tiegħek ukoll. Mela rajna kelli wieħed iva wara il-maħfra totali l-ħaddieħor, il-maħfra lejk, imbagħad issir strument ukoll f'idejn il-mulej Ġesu. U l-aħħar ħaġa aħna nitilqu mill-qudiesa biex ngħixu dak li ċelebrajna, biex aħna ngħixu l-Ewkaristija. U allura anke rridu nitalmu ngħixu l-fejqan imbagħad. Iftakru f'dal katekiżijiet ħadd il-qudiesa bħala mudell tal-fejqan mill-weġġat tagħna fil-Knisja. Aħna meta nitilqu mill-qudiesa nridu nmorru ngħixu dak li ċelebrajna, mhux il-qudiesa baqgħet fil-Knisja u xi mmorru nagħmlu wara m'għandu xi jaqsam. Le. Aħna ngħixu dak li nċelebraw. Allura anke meta inti l-mulejja tik il-fejqan tiegħu, issa inti tittejx ta' persuna mfejqa. Tittejx ta' persuna meħlusa mill-weġġat. Kif tagħmilha? L-ewwel ħaġa illi tipprova ir-rikonċiljazzjoni. Sakemm jiddependi minnek, għax id-drabi ma jiddependix minnek u ma tista' tagħmel xejn. Imma li tipprova li mal-persuni li issa inti ħfirtu fuq mill-weġġat, tipprova tidħol għall-inqas f'relazzjonijiet li nitkellmu bejnietna u mhux in-nord u s-sawt. Għax irdu ngħixu ta' nies infejqin, mhux ta' nies li kieku għadna maħniex infejqin. U din ovvjament mhux dejjem hija possibbli però. Mhix hija possibbli għaliex id-drabi ħadd ieħor ma jkunx irid ikellmek huwa. U inti fuq dak ma tista' tagħmel xejn. Importanti inti li jkollok il-qalb miftuħa u titlob għall-persuna. Imma ma tistax tisforza persuna oħra li tirrikonċilja ruħha miegħek. Imma int min-naħa tiegħek għejx il-fejqan. Għejx il-fejqan. Għejx ta' persuna ħilsa. Infejqa. It-tieni ħaġa kif tkun taf anke wkoll illi inti qed tgħix ta' persuna mfejqa hija għaliex fik issib il-qawwa biex mhux tinaraq fik innifsek kif kont qabel issa meta kont imweġġa, issib il-qawwa biex toħroġ minnek innifsek u l-qawwa illi tħobb minn ġdid. Għaliex rajna meta nkunu mweġġajn nagħlqu fina nfusna u ma nkunux iridu nħobbu. Imma persuna li hija mfejqa hija persuna li hija lesta mhux tibqa' magħluqa fiha nfisha imma tinfetaħ għal ħadd ieħor u ssib il-qawwa li tħobb mill-ġdid bil-qawwa tal-Alla li taħdem fiha. Allura importanti għejx il-fejqan tiegħek ifisser tipprova tirranġa u t-tieni ħaġa illi inti tista' terġa' tħobb. L-aħħar ħaġa dik li bdejna biha. Bdejt billi jettilkom it-talba l-fejqan interjuri li tibda bil-infaħru l-Alla. U aħna ngħixu l-Ewkaristija, allura ngħixu l-fejqan ukoll ifisser illi aħna ikonna
il-gratitudni lejn Alla għal dak li Alla issa għamel magħna. Li jiena ngħix f'dispożizzjoni u f'attitudni ta' tifħir għal dak li l-mulej għamel miegħi. Hija ħafna importanti eżisti li aħna nfaħħarna l-Alla fil-bidu ta' dan it-tip ta' talb biex narfu l-isma. Il-mulej tagħtini wisq iktar grazzi minn sempliċiment weġalin qed nara u forsi qed tikkondizzjonali ħajti. Imma Alla issa li fejjaqni tinfaħru nibqa' nirringrazzjah kif jagħmlu s-salmi ma' ħajti kollha għal dak kollu l-mulej għamel miegħi. Il-gratitudni tagħna lejn Alla tkun kbira eżistej għal dak kollu li l-mulej Ġesu għamel magħna. Nixtieq minn qalbi eżistej issa li wasalna fit-tmiem ta' dawn il-katekiżijiet darbohra naqblu suġġett ieħor fil-predikazzjoni tagħna tal-programm u sew il-Knisja tiegħi. Rajna kif aħna nistgħu iva ikonna esperjenza ta' Ġesu li fejjaqna, li l-Knisja tkun post ta' fejqan. U nixtieq nagħmel appell minn qalbi. Kull min hu mweġġa għandek għażla. Jew tingħalaq fil-weġġa' tiegħek u taqafhem u tibblokka ħajtek u l-futur tiegħek u tibki xortik. Jew tirrealizza li int bħala nisrani. Ġesu imma anke kieku ma kontx, Ġesu għal kull ħaġġi. Il-Knisja hija l-post fejn inti tista' tesperjenza l-fejqana. Hija komunità li l-aħwa jgħinuk tfiq. Hemm nies lesti għalik biex jgħinuk tfiq mill-weġġa' tiegħek mhux bil-qawwa tiegħek biss, imma bil-qawwa ta' Ġesu, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Mela inti tista' tesperjenza l-Ġesu Salvatur tiegħek fil-weġġat kollha tiegħek. U din hija l-aħbari tajba li hemm bżonn li nxandru bil-forza l-qawwa kollha fil-Knisja llum. Li l-bniedem tal-lum, in-nisrani tal-lum, mhuwiex kundannat għal weġġat tiegħu, imma Ġesu ħaj irid ifejqu u jrid jeħilsu.